319 il-proġett infrastrutturali flimkien ikopru aktar minn 360,000 metru kwadru ta' toroq, ekwivalenti għal aktar minn 50 ground tal-futbol. Twettqu numru ta' xogħlijiet fosthom xogħol ta' manutenzjoni, bini mill-ġdid ta' toroq, titjib fis-servizzi, kif ukoll titjib fl-aċċess għal żoni rurali, illi l-investiment tal-jom kien ta' aktar minn 50 miljun euro. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet qal li dan ix-xogħol fl-aħħar sena ġab titjib tanġibbli fil-ħajja taċ-ċittadini. Sar ħafna xogħol li huwa komplikat, xogħol li jirrikjedi il-kollaborazzjoni tar-residenti, naf li dan ix-xogħol iġib l-inkonvenjent u dejjem niskużaw ruħna l-inkonvenjenti li noħolqu, però ħafna drabi l-verità hi li xi kultant naħseb nkunu negattivi wis. Meta tara li ħaqna 319 il-proġett f'sena, żgur ma kenniex 319 il-complaint enormi fuq ix-xogħol li qegħdin nagħmlu. Maġġoranza kbira tal-proġetti isiru b'mod seamless u għax ikonna propju l-residenti li jipparteċipaw fil-proġett. Meta r-residenti ġibhom parti mis-soluzzjoni, meta ġibhom parti bil-proġett huma stess jgħinuk tagħmel il-proġett aħjar. Żied jgħid li ġie firmat ftehim sabiex xogħlijiet ta' żeba ta' sinjali fit-toroq jibdew isiru f'ħinijiet off-peak bħala parti mill-pjan Reshaping Our Mobility. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Steve Ellul, qal li se tkompli ssir ħidma b'rispett sħiħ lejn il-komunitajiet illi ta' kuljum jaħdmu sabiex fost oħrajn titjib l-infrastruttura tal-pajjiż. Dan ix-xogħol jikkumplementa proġetti oħra li ġew imnedija u li fuqhom għaddej xogħol bħalissa fost dawn hemm il-proġetti ta' CSAM u ta' Vjal Kulħadd li jiffurmaw parti minn pjanusa sabiex it-toroq joffru spazju sigur, aċċessibbli u utli għal kulħadd, kemm għal min juża vettura kif ukoll għal min jimxi jew juża r-rota.